Għall-ewwel darba fl-istorja, Għawdex se jgawdi minn madwar 60 miljun euro f'investiment kapitali taħt l-inizjattiva Sustainable Urban Development. Dan ħabru l-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta ċertezza u stabilta li matula elenka u spjega l-miżuri tal-budget 2023 relatati mal-istess Ministeru. Il-Ministru Clint Camilleri semma fost oħrajn kif Għawdex ukoll se jkun qiegħed jibbenefika minn 10% tal-investiment ta' koeżjoni u agrikoli tal-fondi tal-Unjoni Ewropea fejn dan ifisser ukoll li fis-7 snin li ġejjin Għawdex se jkun qed jibbenefika minn madwar 100 miljun euro oħra minn fondi Ewropej li se jiġu investiti f'Għawdex. L-infrastruttura fil-Gżira Awċija baqgħet priorità għall-Ministeru għal Għawdex fejn tkompla l-programm ambizzjuż ta' bini mill-ġdid ta' toroq. Waqt din il-konferenza ġie spjegat li se jibqa' jingħata priorità fil-konnettività bejn Malta u Għawdex. Determinati wkoll li naraw li s-servizz tal-Fast Ferry ikun wieħed li jaqdi sew u kif jixraq il-bżonnijiet tal-Awċin u tal-Maltin u ta' kull min fl-aħħar mill-aħħar jagħmel użu minnu. Għal dan il-għan, il-Gvern qiegħed jiddiskuti mal-Kummissjoni Ewropea biex ikun hemm kuntratt ta' servizz pubbliku propju għas-sentejn li ġejjin. U dan ifisser li la darba ikun hemm dan il-ftehim l-operatur qed jikkommettu ruhom li jipprovdu servizz meħtieġ skont il-bżonnijiet tal-pubbliku Għawċi u Malti. B'timetables ċari, b'timetables li żgur ikunu qegħdin jaqdu l-esiġenzi ta' kulħadd u aktar minn hekk ukoll biskeda li propju tkun biex ngħidu hekk f'idejn il-Gvern. Il-Ministru Clint Camilleri stqar li dan hu budget ieħor b'investiment b'saħħtu fl-edukazzjoni. Dan hekk kif Għawdex ukoll l-edukazzjoni qed tingħata l-importanza li tixirqilha u fost ir-rinnovar li qed isir fl-iskejjel se jitkompla x-xogħol fuq l-iskola tan-Nadur u tar-Rabat. L-inċentivi fiskali għall proprjetà se jkomplu wkoll. Fil-fatt qed jiġu estiżi l-iskemi tal-proprjetà, jiġifieri l-iskemi ta' tnaqqis fit-taxxi tal-bolla għal first time buyers, second time buyers u x-xiri tal-proprjetà f'Għawdex. F'Għawdex il-first time buyers se jibbenefikaw minn 30,000 euro, id-doppju ta' Malta. Fost id-diversi kisbiet li Għawdex irnexxilha tikseb, il-Ministru Camilleri fakkar li ċittadella ntażlet tar-Reggio Stars Awards fost 300 proġett u ġiet innominata fost l-aqwa 15-il proġett li qatt saru mill-pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Camilleri temm jgħid li dan huwa tragward importanti ħafna għal din il-gżira ta' tliet għoljiet fejn bil-fatti il-Gvern kontinwament qed ikompli investi f'Għawdex u qed ibiddel lill-Gżira Awċija f'mutur ekonomiku. Dan kollu qed iwassal għal pajjiż li joffri ċertezza u stabilità biex inkomplu nibnu ġejjieni sabiħ għal Għawdex u għal Malta tagħna. Għal uliedna u għal dawk kollha li jażlu li jgħixu f'dan il-pajjiż hekk għal qalbna.